Ftit sekondi oħra u familja żagħżugħa kienet tgħaddi minn traġedja li ma bħala li mhux għall-intervent f'waqtu ta' pulizija tal-komunità. Din l-istorja ta' kif l-uffiċjal numru 1517 salva l-ħajja ta' tifla ċkejkna li kienet qed tifga quddiem għajnejn il-ġenituri tagħha. Qegħdin nieklu u f'daqqa waħda nara t-tifla waħlet ilha biċċa ġieġa bdiet tifga ġo fiha. Provajt nagħmel minn kollox biex ngħinha u ngħajjat lajnuna u bħal speċi ħadd ma ġie biex jgħinni. U f'daqqa waħda nisma' l-bib iħabbat u kien pulizija. Tela u irnexxielu jgħinni biex taqla t-tiġiġa. U mbagħad bdejna nġeblu l-ambulanza miskin baqa' magħna, morna għand it-tabib u qalli li t-tifla qalli ftit sekondi kienet tfadli ħajja. Ftit tal-jiem ilu fil-waqt li dan il-pulizija żagħżugħ kien qed jipprova jassisti sewwieq li l-karozza tiegħu spiċċat imblukkata bejn żewġ karozzi, instema' l-ajjat ta' iċkejkna li kienet f'dar fil-qrib. Il-pulizija telaq mill-ewwel biex jassisti kif jista' ħabbat fuq il-bib tad-dar li minna nstema' l-ajjat biex kif fetħulu sab li t-tifla żgħira qiegħda tifga f'biċċa ikel. Din nista' ngħid li kont at the right place u at the right time. Il-ġenituri tat-tifla qalu li ma kellhomx kliem biex jirringrazzjaw lill-pulizija li salva ħajjet binthom. Il-pulizija li kien involut f'din l-istorja huwa wieħed mill-uffiċjali tal-community policing li qal li kellu jinserta fil-post meta kien hemm bżonn.